Mario De Marco produċa wkoll l-irċevuti ta' dak ix-xogħlijiet illi saru. Hekk qal Simon Busuttil f'konferenza tal-aħbarijiet il-ħamis filgħaxija. Dikjarazzjoni li sorprendit lil ħafna għaliex l-irċevuti tax-xogħol jagħmlu individwu msemmi f'Panama Papers, Mario De Marco qatt ma ppubblikhom. Tant li meta 14-il siegħa wara tlabna l-Busuttil jispjega il-kap tal-Oppożizzjoni kien mifxul u skomdu. Dr. Busuttil, il-bieraħ ħadt li l-Viċi Kap tiegħek Dr. De Marco ippubblika l-irċevuti tiegħu. Fejn ippubblikhom dawn? Nistgħu narawhom aħna? Jiena ħadd li Mario De Marco diġà ta' spjegazzjoni sħiħa. Il-bieraħ li ppubblikhom Dr. Busuttil. U paċenzja għamel mistoqsija u tibdix tkun mal-edukat sewwa, għamel mistoqsija u tinterrompix. Il-kap tal-Oppożizzjoni ilu jiem mhux komdu jwieġeb dwar dan il-każ b'mod partikolari wara l-appelli biex De Marco jitlaq bdew joħorġu fil-pubbliku. Meta l-ħamis filgħaxija staqsih dwar De Marco ġurnalista Times injoraħ għal kollox. And how are you going to fend off the inevitable calls from the Labour Party for Mario De Marco's resignation? Is-sitwazzjoni tant hija gravi li ninsabu fiha illi jrid isir xi ħaġa. U dan qed ngħidu mhux bħala kap tal-Oppożizzjoni biss. Dan qed ngħidu bħala ċittadin ta' dan il-pajjiż għaliex dak li nħossin qed iħossuh in-nies. Il-kap tal-Oppożizzjoni qed jipprova jirbaħ il-ħin billi jgħid De Marco ta' spjegazzjoni. Iżda wara li l-Prim Ministru ħabbar bidliet fil-kabinett, il-pressjoni żdiedet. Il-każ ta' Mario De Marco kollox aċċetta aktar minn 34,000 euro. Allura se tagħmel inti f'dan il-każ diġà tikser waħda mir-regoli li qed inti fil-ktib tal-istandards dan. Nixtieq inkun naf, nixtieq tgħidli eżatt se tagħmel kull se tiqpa' ċas jekk se tibqa' ma tuħux azzjoni fil-każ ta' Mario De Marco. Naf li tkellem ħafna dwar l-istandards fil-politika. Ovvjament hija ħasra u dak li għadni kif għadd il-mistoqsija tiegħek tirrifletti eżattament dak li għadni kif għadt jiena li l-unika mod kif Joseph Muscat qed jiddefendi ruħu hi li jipprova jitfa' it-tajn fuq ħaddieħor. Però din it-tattika mhijiex ser taħdem aktar. Fil-każ ta' Mario De Marco diġà għamel spjega ċara, twila, dettaljata f'intervista li ta' lill-Independent. Daru mal-ħajt kif kien saħansitra gideb. Mario De Marco produċa wkoll l-irċevuti ta' dak ix-xogħlijiet illi saru. Il-ġimgħa filgħodu l-gidba ma reġax irrepetija iżda lanqas irtira. Prova biss jaħraba. Busuttil se tgħidilna però fuq l-ewwel mistoqsija li saqsejtek. Dawn huma pubblikati iva jew le sempliċi ħafna. Iva jew le huma pubblikati. Dawn il-kontijiet huma pubblikati. Dr. Busuttil għax qed tibda titkellem fuq De Marco, Dr. Busuttil. Ma nafx għalfejn tkun daqshekk aggressiv. L-irċevuti, naf, l-irċevuti huma pubblikati. Naf, qed insaqsik jien però. Għaxejn ma ddejjaqni. Naf, qed insaqsik, l-irċevuti huma pubblikati iva jew le, sempliċi.